Fid-disa ta' frar kull sena jitfakkar il-jum dini għall-internet iktar sigur, jum ċelebrat f'aktar minn 150 pajjiż madwar id-dinja. Fa' snin li għaddew it-tema ta' ċelebrazzjoni ta' din is-sena flimkien għall-internet aħjar. Fist-qarrija l-uffiċċju tal-Kummissarju għat-tfal f'aktar flimpen biex jinħoloq internet aħjar għat-tfal. Din l-inizjattiva taħdem biex tħares l-itfal online billi tqajjem kuxjenza kif ukoll toffri l-għajnuna u s-support. Dan l-istess uffiċċju saħaq li f'dawn l-aħħar xhur innotaw kemm it-teknoloġija diġitali saret importanti. It-tfal użżagħżagħ qed għaddew ħafna iktar ħin online u għalhekk qed jiġu esposti għal iktar riski li jeżistu fuq l-internet. Għalhekk huwa ferm importanti issa iktar minn qatt qabel li tingħata għajnuna lit-tfal biex ikollhom esperjenzi pożittivi online. L-uffiċċju tal-Kummissarju għat-tfal saħaq li għandu ikollna ir-rwol attiv biex inħeġġu li t-tfal jużaw l-internet b'mod responsabbli, rispettuż, kritiku u kreattiv. Ġi spjegat ukoll kif tul il-pandemija tal-COVID-19 permezz tal-internet it-tfal komplew jirċivu l-edukazzjoni u baqgħu f'kuntatt mal-qraba u l-ħbib tagħhom. U sabiex iġi nfakkar dan il-jum importanti qed isiru bosta inizjattivi. Numru ta' skejjel impenjaw ruhom biex iċċelebraw dan il-jum billi itellgħu diversi attivitajiet.